xi qabelkom ħalli Inselmulkom, sinjur, dan huwa shooter nisperaw li intom tinsabu tajbin. Ej, nispera li kulħadd jinsab tajjeb, grazzi. F'Malta sħuna, f'Malta mimlija turisti. Ej, għaw minn imullek għal 5 star, għaw minn imullek għal ftit stila, għaw minn bla stila xej, għaw minn imullek għal all Jena inclusive. nħobbom all inclusive. Xuħu li trid tiekol tiffa. Nirranġalek jek trid. Vera, ja. Nafu all inclusive għet najdek jihdu s-siebek. Fej. San Vincenzo, baqalek irbatim wara, ma jtrit nirranġalek. Kisa. Għaw il-bed and breakfast u kol. Ej, għaw Minnom bil-lift, minnom bla lift. Xorta iġu bed and breakfast. Jek ma jkollokx lift, tħabber għasek xej, namlu bħal mamel da turist. Rajta? Kem easy, kif it-tella l-bagali. Imma, senjuri jemmuru għal-għat nitkelmu fuq turizmu naħseb illi id-domandi dwar li vjaġġar irridu npoġġu qudiem il-persuna tajba, il-Captain Morgan. Fidejk, Captain Morgan. Hi, Jack! Daniel jen. Oh, hi, Daniel. Sittak, Jack. Kont qed tagħmel? Xeħt, għet nixbor il-flus jħallu għara jom nizal, kważi għat 20 euro diġa. Jinsew. Kollu xħallu għara jom. Jinsew, affarijiet nis wara jom. Yes, dar vanka tifel, sew. Tifel. Ija. U kif? Nesew ħawnek, omu missiru. U xamilt, u xamilt. Mbaħadni il-lost and found, aħna. U ġabru, u naħseb. Li, madu, ktif muraliħi, u għandu 18. Il-ħani. Isma, nsazik fuq il-turbulence. Fuq turbulence, yes, għajli. Inti tħobb tirrispondi l-mistoqsijiet. Oh, jena, għalek studjajt, jen, biex dak li kun narraf dak li kun dwar turbulence. Ix, kombinazzjoni fatt. X'inhi turbulence? Turbulence, mela, dak meta jkun għaddej il-kelma teknika bħalissa, L-aeroplan. L-aeroplan, sorry, ma setax tiġini il-kelma teknika, dak għaddej il-plane, u jkun jisu miexi fuq pockets, fuq jisu river ta' l-arja. Kamem din il-river li hija mamula mill-arja, li kultant ikolla dak il-pocket nejdu, għana ġelek tamelek, isma, tista tmovja. Bit-turbulence. Mux bit-turbulence blezat, imma, sorry. L-iktar, għax bit-turbulence tikkun jgħab tinserta fil-wi, fataħ batrasa, kien fataħ il-compartment jinżlu l-bagali fuq, un bat jinserta għna għet jippanikja bil-furkattajn nifdeka. Hemm ħafna metodi. Ħanina din jax negativita. All right, sibt affarijiet jew? Bellu, mara kważi għat 20, ara, wallet, sorry nara. Xedha għaw taħti għat il-kattaw. Ħanina, Oh, here we go, it's my lucky day, l-lum wallet ta' xaħat, ħanaġu għabeli tilaw n-nis u. Ma taħt il-ritorna, Xini, il-wallet? Kikun afta minni. Ma għandaj di kard. Għanda. Allora mux t-ritorna. Mela, ritorna, ovvja. Minna ma t-flus, ma t-ritorna. M'intix xi pilot illi ħat irtira uħat uħu somma, Yes, of course. Prosit. Ma nafx il-turbulans imma dal-kaptan etnajlek jen jifqalek moħħok. Ouch, kikuj tajrek u, Issa dan ħantik iċ-ċans illi taġġornana naf illi għadek għaddej bil-kampanja tijak. Sissa ġbarna 900 euro l-lum, ħanibqa niprofa minżid xi ħaġa ma' din is-somma. U jekk għandkom xi idejat, ibqgħu għajdulna bihom. Ħalli nsejjer. Bħalma tafu qed nagħmlu din l-inizjattiva mal-ħbib tagħna ta' Puttinu, tagħmilna tal-Labubus li l-Labubus xtrawhom, il-ġbarna 400 euro għal Puttinu, imma l-persuna li xtrat Labubu partikolari reġgħet tirritornatilna Labubu għal tinawtuh il-xaħat illi jixtieq Labubu milli qed jieħu l-kura. Amy, this is yours. Jillian u Zoe reġgħu tawna basket affarijiet biex lilek Amy. Ħantik ukoll slime grazzi għal Gutopia. Issa Amy, I need you on a mission. Tista' tmur it-tjum it-tfal kollha li hemm fil-ward? Yes. Promise? Yes. Ħana għandek finger biex nagħmlu promise? Promise! Excited? Yes. What's your favorite color? Pink. Pink? Uwejja!
sinjuri, da tajjeb li ngħidulkom li da ma tkunx taf x'kullu għandu l-kaler fejn fil-kaler tiegħek huwa big. You've got the big one. Yeah! Jifieri għandek il-pink. You're happy? Yes, I love the bay one. Val, grazzi tal-li. Grazzi jintom u grazzi tal-ġenerozità kollha. U grazzi tal-kuraġġ tiegħek bħala l-mami. Get well soon. Qiegħed fil-ħajt tiegħi u ta' ħafna nies u fil-pajjiż tagħna. You're happy? Yes. Thank you, qalbi.